Xi darba kont nafek, xi drabi kellimtek, fejn ssib li fit dak li. Xi darba fittixni, xi drabi bissimtli, sa meta tlift ġolimkien. Kem ħsess jgħidu f'dan il-moħ, kem kewet tifkiriet, fin ħadd ma seta jifhem l-mistur f'dar ħsibiet. Fejn iż-żmien tirt marriħ qalbi ġbar ma tuħan intlift kemm tħeddilt ma ċabli. Fejn m'hemm żmien fuq ir-riħ minn ġoġbar qalbi l-mewġ fittixni għax intlift fit-triq lejn l-imkejjen surreali. Il-bot minn ħajja materjali temmew li dak li kont biex weldu dak li sirt. Xi darba mitri, xi drabi fissirt li hemm it-taw f'taw fil-triq. Kemm ħsess jgħidu f'dan il-moħħ, kemm kewwet tifkiriet, u fejn ħadd ma seta jifhem l-mistur f'dan ħsibiet. Fejn iż-żmien tirt marriħ qalbi ġbar ma tuħan intlift kemm tħeddilt ma ċabli. Fejn m'hemm żmien fuq ir-riħ minn ġoġbar qalbi l-mewġ fittixni għax intlift fit-triq lejn l-imkejjen surreali. U il-bot minn ħajja materjali temmew li dak li kont biex weldu dak li sirt. Fejn iż-żmien tirt marriħ qalbi ġbar ma tuħan intlift kemm tħeddilt ma ċabli. Fejn m'hemm żmien fuq ir-riħ minn ġoġbar qalbi l-mewġ fittixni. Ħalluni nsib minni. Grazzi ħafna.